Parti minn dak l-istontaġġ hemm li hemm it-tendenza li ż-żgħażagħ iktar jinteressom li jsiru intraprendituri mill-impjegati. Dina naħseb li hija parti minna hija idea romantika u ħanajdlek għalfejn. Fil-verità, l-esperjenza li tieħu fl-ewwel snin ta' xogħol tiegħek meta tkun taħdem ma' kumpanija serja, diffiċli toħodha jekk tibda waħdek mill-ewwel. Għaliex inti meta jkollok qafas ta' kumpanija serja qed tissapportjak, ma tridx taħli ħin ħanuża dik il-kelma. Fli toqgħod tiġri wara nies biex iħallsuk, tippjega nies biex jenuk, tfittex xogħol ġdid, iżomm il-pipeline mimli kif ngħidu fil-business u tiffoka fuq li inti tibni l-kompetenzi tiegħek fl-area of expertise tiegħek. Issa kulħadd jaħseb li meta tkun self-employed tgħix xi ħajja tal-ħolm. Fil-verità meta tkun self-employed minn flok right to disconnect, ikollok duty to be connected all the time. U li jfisser li inti round the clock 24/7 inkollu qed towden fuq mit-telf ħaġa mhux biss fuq dik li l-focus tal-job description tiegħek. Jiġifieri li tkun self-employed mhijiex sabiħa daqskemm tidher minn barra u meta titkellem ma' minnu self-employed jgħidlek. U speċjalment jekk inti tkun self-employed u tirnexxi, ġifieri biex tirnexxi fin-negozju, it's very hard work. Għad jaħseb li easy money, ma fil-verità it's very hard work. Issa jekk inti titrawem bħala impjegat u tibni ċertu expertise, meta tilħaq ċertu livell ta' maturità fil-karriera tiegħek, u mbagħad ikun jagħmel sens forsi li tibda business tiegħek għaliex ikollok ċertu esperjenza li fuqha tista' tibni u tkun issudajt anke finanzjarjament għax meta tibda business financially l-ewwel ftit snin toħroġ mhux iddaħħal dik ir-realtà. Jiġifieri naħseb dan l-element li kulħadd irid ikun self-employed hemm naqra romantiċiżmu fih fiż-żgħażagħ għaliex ma jirrealizzawx fil-verità kemm hu diffiċli li tkun self-employed u għaliex aħna dejjem nibbuttaw l-idea fil-kultura tagħna li l-startups huma xi ħaġa taż-żgħar. Meta fil-verità jaf ikollok nies li iktar tard fil-ħajja jibdew business. Xorta startup ikun. U dak it-tip ta' startup xorta għandna nissapportjaw. U dak it-tip ta' startup jista' jkun li għandu ċans iktar jirnexxi għax dawn in-nies ikollhom ċertu ammont ta' esperjenza li jkunu kisbu fl-impjieg tagħhom.